Ma nistgħux nibqgħu niżviluppaw fuq art verġni mingħajr pjan, in-nies jixirqilhom li jgħixu f'ambjent nadif u aktar ħadrani. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt laqgħa bejn il-Partit Nazzjonalista u l-GRTU fejn il-President Paul Abela kien akkumpanjat minn sidien ta' pompi tal-petrol. Waqt li l-President Paul Abela fakkar li wara dawn is-sidien hemm ġenerazzjonijiet ta' ħidma fil-familja, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qabel mal-bżonn li jitneħħa l-periklu li uħud mill-pompi tal-petrol ipoġġu lir-residenti għaliex jinsabu fil-qalba ta' villaġġi. Delia qal li jeħtieġ li jitfasslu policies li jinkludu r-realtajiet tal-pajjiż u tas-soċjetà, dan għaliex il-Gvern l-ewwel irid jaqdi lil ftit qabel issir ir-reviżjoni tal-policies. Minflok in-nies jixirqilhom li l-ewwel nippjanaw fit-tul imbagħad jinbidlu l-policies. Adrian Delia qal li l-pjan fit-tul għandu jinkludi studju fejn jiġi stabbilit l-ammont ta' pompi tal-petrol li l-pajjiż għandu bżonn. Ma dan qabel ukoll Paul Abela li qal li hemm bżonn li jsir pjan fit-tul dwar l-ammont ta' pompi ta' petrol li hawn bżonn f'Malta, speċjalment jekk ma' żmien se jiżdiedu l-vetturi li jagħmlu użu minn sorsi ta' fuels alternattivi għal petrol u d-diesel. F'kummenti lil Net News il-President tal-GRTU qal li jidher li hemm kunsens bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni għall-aġġornament tal-politika dwar il-pompi tal-petrol u jappella biex il-bidliet jiġu implementati mill-aktar fis possibbli. Jidher li hemm qisu konsensus, kulħadd dil-policy jixtieqha, nisperaw li dil-policy ma ddumx ma tgħaddi bl-għajnuna tal-Oppożizzjoni kollha bħalma ta' fint jekk ikun hemm policy li tiġi maqbula anke mal-Oppożizzjoni l-affarijiet ikunu eħfef u ikunu iktar jistgħu jiġu implementati kemm jista' jkun malajr. Paul Abela qal li laqgħat bħal dawn huma importanti għal union li jirrappreżenta biex tiżgura kontinwità fil-ħidma mal-partiti politiċi. L-Oppożizzjoni hija gvern alternattiv u meta jkun hawn kambjament bħalma sar ħafna fil-pajjiż ma jkunx hemm dak l-iskoss aħna qatt ma nibdew mill-bidu ma' kull partit li jkun fil-gvern għax nkunu għamilna il-5 snin kollu leġislatura nikkomunikaw, nitkellmu, ngħidu anke x'naħsbu ma naħsbux fuq suġġetti vari. Il-kwistjoni tal-pompi tal-petrol ilha fl-aħbarijiet għal dawn l-aħħar ġimgħat hekk kif qdiet ambjentali kkritikaw lill-awtorità tal-ippjanar li akkużawha li qed tapprova permessi għal bini ta' pompi tal-petrol fuq diżett baġla qabel isir l-aġġornament tal-politika dwar il-pompi tal-petrol. Il-Partit Nazzjonalista huwa favur li ssir reviżjoni tal-policies dwar il-pompi tal-petrol li ma jagħtux lok għal abbuż u tinqered art il-barra mill-iżvilupp meta ssir rilokazzjoni jew il-bini ta' pompi ġodda. Il-Partit Nazzjonalista huwa favur ukoll ir-rilokazzjoni ta' pompi tal-petrol miċ-ċentru tal-lokalitajiet li jikkawżaw inkonvenjent lin-nies. Għal din il-laqgħa mal-GRTU, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali u mill-kelliema tal-Oppożizzjoni dwar il-proġetti kapitali u l-ippjanar Martes Portelli.